Merħba tfal, kemm jien kuntenta li qed narakom? Warajja hawn xi stampi tafu bliema jitra jibdew il-proset vera jibdew bl-ittra B. Issa ħanurikom kif tinkiteb l-ittra B kapitali u l-ittra B żgħira. Ħalli tkunu tistgħu toqogħdu tippruvawha waħedkom id-dar. Ek, ara jinkitbu. Issa wasal il-ħin favorit tiegħi illi naqralkom storja. Ħanisimgħu kliem jibda bl-ittra B. Għalhekk oqgħodu attenti għax wara se nsaqsikom jekk tiftakruhomx. Ben mar ġurna tal-baħar u bħas-soltu miegħu ħall-bagalja. Fiha jħobb iġorr barmil aħmar biex ikun jista' jilgħab fir-ramel, bettieħa biex jikolha bħala deżerta u ħarsu naqra tal-babbuxu xtaq jiġi sal-baħar illum. Hemm xi ħaġa oħra fil-bagalja, dik borma mimlija bis-soppa tal-brunġil u l-basal. Min jaf kemm toġobkom lilkom tfal. Issa Ben qiegħed iħoss sħana. Allura ħajaqbes qazza tal-baħar. Miskien, gidmitu brama kemm qed jgħajjad. Semgħatu bajja sħiħa min jaf kemm hu muġuħ Ben. Nixtiequlek li tħossok aħjar mingħajr dewmien. Tiftakar x'inhuma n-nomi li jissemmew li jibdew bl-ittra B? B. Baħar. Bagalja. Barmil. Battieħa. Babbuxus. Borma. Brunġila. Basla. Brama. Bajja. Proset tassew tfal. Saħħa tfal. Flimkien tfal.